لا تبزوش من البنادمين. جسوي ريبيتي داون الكليم تلت داربيت في الفانجيلو اللي عدنا كم سمعنا. تبزوش وقت يفاتش ريالتا لي ندو منا الكل كمحنا قديم التديدة تالمارت تالحسارة اللي شاعت يستيام لنا anche it-teddida ta' ħajitna stess, ir-reazzjoni tagħna hija l-biża. U l-kuraġġ jiġi meta jiena nikkumbatti dak li qiegħed inħoss u minkejja l-biża li nkun għaddej minnu nagħżel li nagħmel it-tajjeb. Il-persuna kuraġġuża mhijiex dik li qatt ma tibża, anzi li fil-biża li taddi minnu bħal kull bniedem ikolla is-sens li tagħżel it-tajjeb. Ġesu jitkellem dwar dawk li jistgħu joqtlu l-ġisem bla ma jistgħu joqtlu r-ruħ. Jitkellem ukoll dwar min minkejja l-biża li jaħkmu jistqar lill-mulej quddiem il-bnedmin. Dawn il-persuni aħna nsejħulhom martri, xhieda. Dawk li ma beżgħux minn min jista' joqtol lill-ġisem bla ma jista' joqtol ir-ruħ, dawk li ma stħawx jistqarru lill-mulej quddiem il-bnedmin. B'diversi parroċċi tagħna ibda minn din iddedikata lill-Apostlu missierna San Pawl kif ukoll lill-Ewkaristija qaddisa li ċċelebrajna f'dawn il-ġranet qaddisa. Diversi parroċċi aħna nċċelebraw irġilu nisa li stqarru l-Ġesu sa ma mietu għall-istqarrija ta' ismu. Kull min jistqar quddiem il-bnedmin li hu miegħi jiena wkoll nistqar l-dina miegħu quddiem il-missier li hu f'ismew wieħed. Imma dawk il-qaddisin li niċċelebraw fil-parroċċi tagħna tant martri mhumiex xi ħaġa biss li jeżistiet fil-bogħod, imma hija realtà li aħna l-insara nibqgħu ngħaddu minna sat-tmiem ta' żminijiet. Jiena nixtieq illum infakkar erba persuni qrib tagħna fl-istorja li ma beżgħux minn dawk li joqtlu l-ġisem bla ma jistgħu joqtlu r-ruħ, imma iżjed beżgħu fis-sens li tawh ir-rida tagħhom u x-xhieda tagħhom minn dak li jista' jeqred kemm ir-ruħ u kemm il-ġisem fl-infern. L-ewwel personaġġ nixtieq insemmi huwa jisqof Oscar Romero li nqatel fl-24 ta' Marzu 1980 fil-belt fejn kien isqof San Salvador fil-pajjiż ta' Ċentra Amerika El Salvador. Kienet jaqaddis u xi rġiel daħlu fil-Knisja u sparawlu u qatluh. Għaliex? Għaliex kien bniedem li bil-predikazzjoni tiegħu bil-kelma ċara tiegħu ikkritika l-inġustizzja ta' pajjiżu u ddefenda l-foqra. Il-Papa Franġisku iddikjarah qaddis l-14 Ottubru 2018 bħala martri, bħala xhud ta' Ġesu. It-tieni personaġġ qrib tagħna huwa l-qassis Polak Jerzy Popiełuszko li nqatel fit-19 Ottubru 1984. Jiena kelli x-xorti niltaqa ma' Fader Jerzy fit-3 ta' Marzu tal-istess sena, fl-4 ta' Marzu skużawni. U ma ninsa qatt din il-laqa tiegħi mod speċjali mbagħad wara li miet dik il-laqa għalija ħadet toma differenti.
che li sorti e muri in Polonia, Varsava, meta ierge popiusco, sarbeatu, fessittata giugno el feinu ashra. Ciamel ierge, bicicum martita Cristo, e defenda l'il paesu mil gidba tal comunismo, e defenda e dignità tal haddima minair habi, coraggio gbir. Atma beza jerġi, da zgulli kien jibza. Metalt għajt miegħu, bisfura tiegħu spiegali li kien jissejjaħ kull ġimgħa l-assa għall-interrogazzjoni li ma tispiċċa qatt kien mod biex jgħidulu aħna nikkmandaw. Imma dak ma żammux jagħmel il-quddies ta' kull xahar iddedikata għall-bżonnijiet ta' pajjiżu. Ħafna nies kien imorru għand Fader Jerġi jitolbu l-għajnuna minn xi missier jew xi tifel żagħżugħ li kienu arrestaw il-Pulizija Komunista. Fil-15 ta' frar 2015, qed ngħidu 5 snin ilu, mhux il-bogħod minna fuq ix-xatt ta' Sirte fil-Libja, propju l-isfel minna direttament, inqatlu 21 nisrani għatawlhom rashom. 5 snin ilu. X'kienet il-ħtija ta' dawn il-21 Eġizzjan tal-Knisja Kopta l-ek Eġizzjani li kienu nsara. Kien hemm wieħed minnhom għax kienu 20 Eġizzjani u wieħed kien samrani mill-Ghana. U meta l-qattiela qalulu inti nisrani wkoll, meta ra l-fidi ta' daw il-ħaddiema sempliċi Eġizzjani li ma ridux jiċdu lil-Ġesu, għalilhom Alla tagħhom u Alla tiegħi. U qatawlu rasu wkoll. Il-Knisja Kopta ikkanonizzat il dawn il-21 martri ħaddiema kollha, il-familji tagħhom għadhom ma nasallum l-Eġittu fil-21 ta' frar 2015. Imma li żjed dikjerazzjoni friska tal-martirju huwa dak li ta' il-Papa fit-19 ta' Ġunju ta' din is-sena, propju jumejn ilu fil-festa tal-qalb ta' Ġesù, il-Papa Franġisku iddikjara l-martirju ta' soru li iddedikat ħajjita fin-nord tal-Italja kien jisima Maria Laura Mainetti għall-katekiżmu tejn li tfajliet dak kollu li kien ikollhom bżonn, ħafna diffikultajiet ta' min qed jikber. U nqatlet minn tlieta mitfajliet li kienet tgħallem li meta kibru iltaqgħu mas-satanizmu, għamlu patt max-xitan u bħala ritwal sataniku ridu joqtlu jew qassis jew soru. Il-kappillan, l-ewwel ridu joqtlu l-kappillan imma dam id-dera kien qawwi u kbir għalu mussen elbuħ. Allura l-soru ċempli tela waħda minnhom għal tila waħda minna titkellmek għaliex inqabdet tqila u tittamel l-abort ma tiġix tkellimha ftit u s-soru ħarġet, marret magħhom, ħaduha f'park biex ta' parsi tiltaqa' ma' ditfajla u tkellima, u bdew isawtuha bas luċ, mbagħad bil-briks, u wieħin kollu bdiet titlob. Da ġara fis-sena 2000, fis-sitta ta' Ġunju tas-sena 2000, konna għadna ħajjina għandna l-koll, konna hawnhekk f'din id-dinja waqt li qed tiġri din ħaġa. U hi titlob, titlob għalihom biex il-mulej ħenna lihom jaffrilhom. U minnhom dew jagħtuha bis-sikkina. Il-pjan kien, skont ir-rakkonta waħda li mbagħad tiddispjaċiha ħafna, li kienu tlieta jagħtuha sitt daqqiet ta' sikkina kull wieħed. Kien hemm xi ħadta waħda żejda u spiċċat mietet b'19 il-daqqa ta' sikkina lis-sur. Għaliex il-mibeda li nissel fihom Satana għall-affarijiet ta' Ġesù infexxewha kollha din is-soru innoċenti li mietet titlob għall-konverżjoni tagħhom. Meta nisimgħu ir-rakkont ta' dawn il-martri ta' żmienna
nifmu xi jgħid Ġesù. Tibżgħux minn dawk li joqtlu l-ġisem bla ma jistgħu joqtlu r-ruħ. Kull min jistqar quddiem il-bnedmin li hu miegħi jien ukoll nistqar li namiegħu quddiem missieri li hu fis-smawiet. Kemm tkun ħaġa sabiħa l-aħwa. Lill-kelma ta' dak il-wieħed u 20 martri ta' Sirte li ma kienx mill-Eġittu kien mill-Ghana. Itkun ukoll il-kelma tagħna alla tagħhom u alla tiegħi. U miet magħhom martri rasu maqtuha. Għax induna lill-fidi ta' dawn l-Eġizzjan ta' dawn il-ħaddiem Eġizzjan li ma radux jiġdu l-Ġesù. Allu l-omaħna ta' Ġesù ma niċħduħx lil-Ġesù. I-perswaditu li dan alla tal-insara ta' min mhux biss jgħix għalih imma wkoll imut għalih. U jiena kif nistqar li jiena ta' Ġesù? Mhux kwistjoni ta' raġġiera li nimxi biha, imma li jiena kontinwament ngħidlu ħenna lija, għandi bżonnok. Dik l-isbaħ stqarrija li nistgħu nagħmlu li aħna miegħu u tiegħu. Għax hu għalinna mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Mela l-istqarrija tagħna mhux xi prize li se nieħdu xi prize day. Li għandu bżonn minna l-mulej li aħna nistqarru li għanna bżonnu, għanna bżonn tal-ħina tiegħu u li dan nagħmluh quddiem il-bnedmin.